Rapport konġunt bejn il-Kunsill u l-Kummissjoni Ewropea jagħmilha ċara li l-Unjoni Ewropea sas-sena 2020 tista' ma tlaħħaqx il-miri tagħha dwar l-edukazzjoni. Dawn il-miri jistabbilixxu livelli li jridu jintlaħqu kemm fuq lat ta' tfal li jitilqu kmieni mill-iskola kif ukoll dawk li jtemmu l-edukazzjoni terzjarja tagħhom b'suċċess. Aktar inkwetanti minn hekk hija s-sitwazzjoni għal pajjiżna għaliex ir-rata ta' tfal li jitilqu mill-iskola kmieni hija l-ar waħda minn fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt kważi 2 minn kull 5 studenti jitilqu mill-iskola qabel iż-żmien li jfisser total ta' 36.9% meta l-mira tal-Unjoni Ewropea sas-sena 2020 hija li din tinżel għal 10%. Dan kollu qed iħalli impatt fuq lat ta' żgħażagħ li jsibu jaħdmu bir-rata ta' żgħażagħ qiegħda kull ma jmur qed tkompli tikber qalu l-Kummissjoni u l-Kunsill. Fl-istess ħin Malta għandha waħda mill-inqas rati ta' studenti li jtemmu l-edukazzjoni terzjarja tagħhom b'suċċess, total ta' kważi 20%. Il-mira tal-Unjoni Ewropea hija li sas-sena 2020 din titla l-40% li jfisser id-doppju ta' kemm qed jiggradwaw studenti bħalissa f'pajjiżna mill-istituzzjonijiet terzjarji. Warajna, hemm biss ir-Rumanija. L-Unjoni Ewropea tappella lil gvernijiet tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fosthom Malta biex jinvestu aktar fl-edukazzjoni.